L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch ikkonfermat ir-rating ta' Malta fil-livell A+ bi prospetti stabbli. Fl-aħħar analiżi ekonomika dwar il-qagħda ekonomika Maltija, Fitch iddeskrivit it-tkabbir ekonomiku ta' Malta bħala wieħed robust u qalet li l-ekonomija Maltija fost l-iktar li qed jikbru minn fost il-pajjiżi li tanalizza. Sostniet li mill-2015 il hawn l-ekonomija Maltija kibret b'86% meta mqabbla ma' tkabbir ta' 14% fiż-żona euro, bil-prodott gross domestiku f'dan il-perjodu kiber b'6.5%. Żidet tgħid li tkabbir ekonomiku wassal għal żieda fl-impjiegi li telgħu minn 180,000 fl-2015 għal 320,000 is-sena li għaddiet. Fir-rapport tagħha notat li ħafna mill-impjiegi kienu barranin, waqt li rata tal-qatt baqgħet stabbli f'livell baxx. Semmiet kif filwaqt li l-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea qed ibassru tkabbir ta' madwar 5% għal Malta, qiegħed isma' li dan it-tkabbir se jelħaq l-4.3% kemm din is-sena kif ukoll fl-2026 waqra li tkabbir ta' 6% reġistrat is-sena li għaddiet. Dwar id-deficit qalet li s-sena li għaddiet dan niżel taħt l-4% tal-prodott gross domestiku mill-4.6% tal-2023 u qed bassar li din is-sena jkompli niżel għal 3.5% u s-sena li ġejja għal 3%. Hawnhekk osservat li l-Gvern Malti jista' jnaqqas id-deficit mingħajr jeħtieġa li jimplementa miżuri fiskali biex jagħmel tajjeb għal dan. Żiet ukoll li dan ifisser li l-Gvern jisaffi triq li fis-sentejn li ġejjin inniżżel id-deficit ta' 3% u bekk jirnexxu li jagħmel dan f'inqas mill-4 snin li tagħtu l-Unjoni Ewropea meta fetħet il-proċedura ta' deficit eċċessiv ibbażata fuq il-figuri tal-2023. Dwar is-settur bankarju qalet li dan huwa wieħed solidu, waqt li dwar il-qagħda politika wkoll semmit li din hija stabbli. Fl-istess waqt wissiet lill gvern biex jibqa' jżomm għajnejh fuq id-dejn u fuq is-sitwazzjoni internazzjonali li tista' taffettwa l-ekonomija għax dawn jistgħu jwasslu għal tnaqqis fir-rating, waqt li anke notat kif fejn tidħol governanza u ġdida kontra l-korruzzjoni, ir-ranking ta' Malta marret lura. Min-naħa l-oħra qalet li tnaqqis fid-dejn tal-gvern u fid-deficit kif ukoll titjib fil-governanza jistgħu jwassluha biex fil-futur ittejjeb ir-rating ta' Malta.